Id-Deputat Nazzjonalista Clyde Pooley qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern kien diġà beda jaħdem fuq il-liġi tal-Unjoni Ċivili, anke jekk f'25 sena ta' Gvern il-Partit Nazzjonalista qatt ma ressaq liġi ta' dan it-tip. Clyde Pooley qal hekk. Reċenti, il-każ tal-Unjoni Ċivili. Hemm kellu kunsens diġà. Din kienet fil-programm elettorali tagħna. Dik konna ġa bdejna naħdmu drafts tal-liġi dwarha. Dik konna ġa votajna fuqha u fuq il-prinċipju għandni l naqblu. Clyde Pooley ddikjara hekk anki jekk meta l-liġi ġiet quddiem il-Parlament fl-aħħar jiem ma vvotax favorija. Fil-fatt l-eks deputat Karl Guder esprima x-xewqa tiegħu li l-Partit Nazzjonalista għamel iktar għal-jum storiku li fih daħlet din il-liġi. Clyde Pooley kienet jitkellem waqt laqgħa politika fil-Mosta li fiha tkellem ukoll il-Kap Nazzjonalista Simon Busuttil. Għal Simon Busuttil, l-attitudni tal-Oppożizzjoni hija waħda tajba. Imma kostruttiva illi tipprova tgħin, titlob għal kunsens, toffri il-kooperazzjoni, oppożizzjoni illi taħdem għall-għaqda hi wkoll. Iżda mbagħad id-diskors tiegħu żvolġa b'dan il-mod. Gvern illi vera ma jafx jistħi. Gvern illi tassew imissu jistħi. Intant wara l-ewwel sena ta' Gvern Laburista, Busuttil qal li Malta jixirq il-aħjar. U f'din is-sena, abbażi tal-ħidma tal-Gvern, nistgħu ngħidu Malta jixir ilha aħjar mill-Gvern Laburista illi kellna matul din l-aħħar sena. Fil-waqt li tenna li kien il-Partit Nazzjonalista biss li ħadem għal Malta aħjar.